Pajjiżna qiegħed immexxi minn gvern mifni bl-arroganza, gvern il wara da snin kollha jinsab għajjien u jaddirhomlu minn fuq kulħadd. L-aħħar każ seħħ propju fil-konfront tas-Sajjieda wara li tlieta il-Gvern ta' Abela ressaq fil-Parlament abbozz b'emenda fl-att prinċipali tal-amministrazzjoni u konservazzjoni tas-sajd. F'konferenza tal-aħbarijiet l-erba' filgħodu x-Shadow Ministers Tony Bezzina u Robert Kutajjar saħħu li l-Gvern tal-Labor qiegħed jipproponi li jemenda il-mod kif jintgħażel il-Bord tas-Sajd Board li jiddiskuti u jagħti l-pariri lill-Ministru konċernat fuq diversi fatturi li affettwaw il-ħobża ta' kuljum tas-sajjieda. Ġie spjegat li l-Gvern issa jrid jażel il-membri tal-Bord maħtura esklusivament mill-Ministru nnifsu ħlief għal żewġ rappreżentanti. Dan kollu mingħajr ma saret ebda konsultazzjoni mas-sajjieda. Sfortunatament kif qed jissuġġerixxi issa l-Gvern dal-membri ħlief għal tnejn ser ikunu magħżula direttament mill-Ministru u maħtura fuq dal-bord mill-Ministru wkoll. U għalhekk għandna sitwazzjoni li fejn għalkemm il-Gvern iħobb jiftaħar bil-konsultazzjoni, sfortunatament għandna Gvern li ħajaqbad u jażelu il-membri ta' dal-bord mingħajr l-ebda konsultazzjoni mas-sajjieda nfushom u mal-għaqdiet tagħhom. Tony Bezzina insista li l-Gvern għandu jkun umli biżżejjed u jirrealizza li qed jiżbalja. Intant Robert Kutajjar saħaq li l-Gvern għandu bżonn li jibdel id-direzzjoni li qabad u mhux jaġixxi fuq ħolm mingħajr ma jikkonsulta. Kif l-istess Kutajjar saħaq li l-Kooperattiva tas-Sajjieda lanqas biss kellhom idea b'dak li kienet jinħema u kien biss il-Partit Nazzjonalista li jarrafhom dak li ġara. Kienet l-Oppożizzjoni li għaddit kopja tal-abbozz kif imressaq fil-Parlament lill-Kooperattiva tas-Sajjieda li dawn qalulna indikawna li huma ma kellhomx idea li l-Gvern kien se jtella dan l-abbozz. U allura din hija sitwazzjoni mhijiex aċċettabbli. Jekk tiftakru sew ukoll ftit tal-ġranet ilu propju fil-ġurnata li ftaħna l-Parlament aħna appellajna bħala oppożizzjoni bħala Partit Nazzjonalista li l-Gvern għandu bżonn jibdel l-attitudni ta' kif isir ix-xogħol parlamentari. U dan kien eżempju ċar għaliex il-Gvern jeħseb jidirlu li jitla' qudiem il-Parlament b'abbozz illi ikun ħolom bih tellaw mingħajr ma jkun ikkonsultat. Kutajjar insista li l-Gvern ma jistax jibqa' jmexxi b'arroganza mhux biss f'dan il-qasam imma f'kull settur ieħor. Huwa appella lid-deputati parlamentari laburisti sabiex jagħtu widen u jibdew verament imexxu bit ġusta billi qabel xejn jibdew jieġbu tmimmit domanda parlamentari li s'issa għadhom mingħajr risposta.